Alright, on deck. Anna, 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 Edin waqt meeting f'boardroom ma' direttur ta' kumpanija kbira li se jagħtik kuntrat kbir. Yes! Però dan għandu biċċa ikellem waħla ma' snienu ta' quddiem li qed tidher ħafna. X'se tagħmel? L-ewwel biex ma nkunx pastaż biex ma ntlifx il-kuntratt nibda nuża psychology, nibda nagħmelek jiena wkoll. Ħal? Qed ikellmu? Nagħmelek. Biex da forsi jgħid. Għandi xi ħaġa. Jew għandi xi ħaġa u jneħħiha. Jekk wara ftit dejjaq li daqshekk daqshekk ngħidlu. Għana paċenzja. Għalli kiet najdi da. Uddu kullħat. Għana għedin għu bisu. Għu boardroom, le. Le, ma naħalli għem. Għalli bija. Għalli għem. Mela. Ma tinkwa. U tibda t-istenna li forsi t-tirfu. Le, jow nibda nqot nid-dodġa. Tlaħna. Mela, t-tini wahda. Għalli ksa. Għal Sara, mela. Rajt il-mobile tal-partner tijak u sibt messagġi minn ħanċaħtu għallu ma tanġ daqqulek. X-se tamel? Taħsajko. Blok. Le, l-ewwel marwa li konfrontaħu ħana għal x'inhu jiġri. Dej var ma nkunx naf. Għal Gordon nafa. Sajko. Antipatka di. Edin waqt filming u taf li kif toħroġ barra se sib ġenitur da tifel ma ddejtux għal fażi. Mhux l-ewwel darba. Biex jagħtikhom ħassla x'tagħmel. Naħra, bib għaddej xejn. Prosek vera kienu bravi, bib għaddej, kemm jista' jkun nitkellem u niġri maġġel. Ek namen. Ma ma jipruvaw xa tuħasla, jipruvaw jajdu, kif ġitti fel tijaj? Ejdi, minti mette kollok it-tfali kompetu, se post, inti tejt, l-ewel tinu t-tiret, mesta xtejt, minn ġirra bal-ħames, sitta seba l-axħar, għax t-demoralizzo. Inti fel, ma dejjem jipruvaw, jipruvaw, ikonu jafu, inti t-prova taħraba kem jistajku, ek namen, naħraba. Fejt l-tfal naħseb vera. Mela, Raymond? Raymond. Sellift il-flus li siħbek u nesa jati jomlok. Sellift? Sellift il-flus li siħbek u nesa jati jomlok. Iġveri, ma semmi jomlok għat tiktar. Seta. Kemm antipat. Aħu, daka. Jina l-ek jedbu l-program. Ma t-tajja tiktar. Nishtiqo t-bliwit. Konnu, doze. Fija jiminjot. Fija jiminjot. Ej, najdu dak il-flus, hello. U għeddin imogġin għak tistħi. Niddejja għna. U xtaħmel. Niddejja għna, rimma dak li kun najdu sma. Konfalkartek daw, konserifdek daw kif flus, ħabib. Ma xin rraħdan dibżonnu. Jow, xtaqt xilek xaħġa l-bejdi, ma mandiċ fil-fej. Mela, għanna ċans namlu uħra. Morti kolant il-nis u l-ikel kien ħazin. Jena ma najdu l-om xej, ma nħalli l-bib ta' toilet miftuħ, jindunaw. Ma xtaħmel? Tiklu, jow, jow. Mbatt niklu, mbatt niddirġi u within 2 minutes ikun ħallejtu l-omem. U ma niflaċċjax għal tal-apposta biex jindunaw. U għad il-proċess għad tiċċaqla. Tajba, tajba. Mbatt kienu morru t-toilet jgħara, ċaħli. Iċċeri tomato, u għawa. Ja, għantawa. Sena, ejja. Il-korn. Mela, vera, għawattuni, mela, titħol ġotiċ, saru, u jkun hemm xi ħadd li jibes eżatt bħalek. Ġieli ġratli. Se tagħmel, oh my god! Ġieli ġratli. Qabel kont jisni nħoss li naqas komda, issa. Taqsajku. Le, laqas xejn. Issa naċċetta. Le, eħe, vera, u mmur nuħu ritratt magħha. Vera. Embrace. Embrace. Għax issa taf li hi iżjed popolari għad tkun l-oħra timita. Ħanibqgħu fuq it-tiġijiet li aħna ma kellniex ħafna din is-sena. Le, le. Tagħmel għal mort. Ta' kulħadd, kulħadd. Ħana jgħidlek di. Noħdu pjaċiri ma' kulħadd. Tkun mistieden ġotiċ u jitfok fuq il-mejda ma' persuna li ma tantx tkellem jekk jew ma tantx għandi grazzja ma' ħadd. Ġieli ġratli. Fuq il-mejda bil-ħollu ġrallu. Ġratli. Ġratli, ġratli. Koħan ikxaf kollox imbagħad tinduna tninduna. Xi ħadd li. X'għamilt? I embraced it, oh, xie t-tamer, t-tedresek b'dejt relazzjoni, t-titfi mokk. Nistanajdlek xamil, t-jena ta' ġali, jek. U t-tedresek ta' fa' mil-bidu. Le, kelli feeling.
Allora kif mod taf li kollok meta qabel tidħol it-tieġ kollok iċ-child bliss hemm waqtlu kifat lek jien le ma biddil xejn. Imbagħad jien udiħel insejt qed intajt ma' ħabib tiegħi kont li ma narah kombinazzjoni kienet jaħdem lid-dar għatlu kif inti. Alli orrejt, alli mistieden pereżempju Gordon ukoll alli mandul mara ma tiflaħx. Tajt bliss ħadd għax ħajjindunha. Għatlu vera, alli mela, alli ħdek fuq il-mejda tlu aħna flok uħi. U morna f'mejda oħra tajjeb. Imma mbagħad il-oħrajn morna, għattuna mara, għattuna għallu li intom għal kontu vera, ara, raj. Issa ħajjindunhu. Ma ċempejx. Mela, ovvja. Dina koħan obżaqa minn il-persuna. Stajt, waċċim ma ġifiri. U lex tinstab. Ma lex, rajt, ok, sadda kollox. Mela, ħana tu. Ħana tu għarrej. Ix miex dis-sena, ġifiri miex ħajjindunhu. Għandek xena. Dajen, għafilli. Għandek xena fejt il-tinżar win, xtaħna. Dajen fħajti. Mandek xċans, insa. Għalek għattu l-għafilli. Għara, jiena qabel ma namel xie drama, xa ħagġa. Tejd li bewż xie, ja? Bewż għed nitkelmu, jaxseb wara tinżaw. U jibħal issa qed nagħmel play, għandi sketch. Insemmi mara biss, insemmi. Mhux ukoll. Toqgħod sejrek. Ħajma hej. Mela mhux qed ħogħol bis-sorpriżi li għandna l-estillu malik. Mela qasek ituk pereżempju ammont sostanzjali ta' flus. Mbagħad mod ieħor hi issa. Tiddiskutiha hu. Le le le. Tiddiskutiha ma' ħesma dai. Ħajkun offerta għax tgawdi miegħek ki. Le, ammont sostanzjali fil ninżan kien qod nimxu fuq idejja mhux xogħol. Ikun ammont sostanzjali. Mela, grazzi lil Logo Graphic, grazzi wkoll il Art Living għal Quickstep Parquet, grazzi wkoll il Sign House Malta, grazzi il Brink Pianos, grazzi wkoll Studio 7, grazzi wkoll il Pro Trade Assigiet, Mattress Collection, ringrazzjaw wkoll Portugues Laundry and Dry Cleaning, kif ukoll il Atlas Insurance u lil Jeġerko Fotografi li kwet juhri ta' kulħadd hawnhekk li ħajkolkom ukoll, ħajkolkom ukoll is-sanġu bil-kafe. Ħanikolkom il-kafe. Profile ġdid ta' rifer. Grazzi Nesca Medolce Gusto. Lil John u lil JJ. Mela. Ħaninkomplu dal-waqt, ħankomplu dal-waqt, ħajbdew l-isfidi, ħajkun hemm ukoll xi sorpriżi. U ħanfakru kom ukoll fuq il-Golden Buzzers, il-famużi Golden Buzzers, dan kollu dal-waqt.